Min Jannar sa April ta' din is-sena l-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA wetqet kważi 5,000 spezzjoni fuq postijiet tax-xogħol. Dan tħabbar fil-Parlament mill-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard kif ġie diskuss ir-rapport annwali tal-OHSA. F'April li għadda biss kien hemm aktar minn 1,500 spezzjoni. Issa l-oħra l-OHSA wetqet rekords ta' aktar minn 9,380 spezzjoni fuq il-postijiet tax-xogħol. Il-Ministru spjega li fl-2024 l-OHSA ħarġet 980 avviż għal titjib, 543 multa amministrattiva u 331 ordni ta' wafqien. Fl-istess waqt, in-nota kif issa l-oħra kien hemm l-inqas rat ta' mwiet fuq il-postijiet tax-xogħol. L-aktar ħaġa importanti madwar kollu kien il-fatt li rajna mbagħad titjib tnaqqis sinifikanti fl-imwiet fuq il-post tax-xogħol minn 4 għal kull 100,000 ħaddiem fl-2022 għal 1.2 għal kull 100,000 fl-2024, is-sena li għaddiet, li allura tirrappreżenta l-aktar rata baxxa f'dawn l-aħħar snin. Hawnhekk il-Ministru Attard semma kif saru spezzjonijiet differenti fosthom f'pompi tal-petrol u anke f'kumpaniji farmaceutiċi. Semma wkoll il-ftuħ tal-uffiċċju tal-Awtorità fil-Gżira Awċija fejn s'issa wara ftit ġranet diġà saru 150 ispezzjoni f'diversi setturi. Il-Ministru Attard qal kif issa l-oħra kien hemm l-introduzzjoni tal-helpline 138 waqt li aktar kmieni din is-sena tnieda ir-reġistru tal-persuni kompetenti li jfisser li kull sit ta' kostruzzjoni se tkun taħt il-ħarsien ta' esperti fis-saħħa u s-sigurtà li huma irreġistrati mal-awtorità. Se nkomplu ndaħlu aktar standards għoljin bis-saħħa ta' din il-liġi fix-xhur li ġejjin fosthom dak li huwa reġistru pubbliku ta' min ikun wettaq offiża. Nerġa' mbagħad nirreferi għal liġi li minn din is-sena bdiet tippermetti wkoll pieni amministrattivi sa' 20,000 euro li hija żieda sostanzjali fuq il-pieni stabiliti qabel idħul fis-seħħ ta' dan l-abbozz ta' liġi l-ġdid, kif ukoll penali kriminali ta' 50,000 euro u priġunerija sa' 4 snin għal ksur gravi.